Intervent fuqtu jafi salva ħajjet xi ħadd huwa dak li fil-fatt b'ħafna dedikazzjoni u attenzjoni jagħmlu l-ħaddiema tar-Red Cross fuq xi bajja iżda anke lilin kif kien il-każ nhar il-ġimgħa. Bieraħ kellna żewġ każijiet kellna il-divers ta' Żurrieq. Hemmhekk kellna grupp ta' divers, wieħed sabruħu f'diffikultà, l-oħrajn provaw jgħinu u ovvjament aħna ninżlu għax dejjem nkunu preparati għal dak li jista' jinqala. Fortunatament blajnuna ta' l-entitajiet tal-emerġenza wkoll kulħadd ittella l-art. Robert Brinkaw, id-direttur tal-Opera tal-Malta Red Cross, spjega li f'24 sija dar ma kienx każ iżolat. Kien hemm każ ieħor daqsxejn, kien naħat isfel fajtata fejn tifel żgħir l-istess għal ftit sekondi spiċċa taħt l-ilma, imma wkoll ġifieri rnexxielna neħelsu ħafif. Madankollu il-bieraħ biss naħseb kien hemm mal-200 intervent żgħir. 50 minnhom kienu fl-ilma u dawk huma n-naħat li kienet jaqbel ġifieri qed nisemmu Frieħa, Golden Bay u xi wieħed jotni l-ġnejna. Innota li l-interventi dejjem qegħdin joqsu. Dan attribuħ ukoll għal żieda fl-għarfien u l-prevenzjoni fost oħrajn. Fis-sena jkollok bej 4,500 li hemm l-aħħar sena kienet u dejjem nieżla. Ovvjament is-servizz dejjem nitkellmu mal-MTA ma' Civil Protection naraw fejn hemm bżonn li nsaħħu u ntejbu s-servizz. Il-bajja tal-Għadira hija mamra b'4 torrijiet b'lifeguards dejjem jassu għal periklu. Bħal bajjiet oħra tiddomina l-preżenza tal-bnadar. Il-bnadar juru il-baħar f'liema livell ta' periklu qiegħed. Illum qiegħda ħadra hawnhekk u kif tkun f'70% tas-sajf tista' tgħid dak li jkun għandu jara anke fuq il-mezzi soċjali aħna ntellaw kuljum il-bajjiet kollha kif qegħdin. Allura meta jippjana dak li jkun jista' jieħu qegħdi aħjar fejn jista' jmur. Jekk illum ikompli jżid irrieħ b'direzzjoni għax qiegħed il-ġewwa nitilgħu biskala niġu ħamra, tista' tmur ħamra, jiġifieri isma' l-periklu issa ogħla ħafna, bandiera doppja ħamra jiġifieri tinżilx. Teżisti wkoll il-bandiera l-vjola li tindika preżenza ta' ħlejjeq li jista' jkunu ta' tfixkil għall-għawwiema bħal bram jew xi ton mejjed.